Dwar l-iskejjel, se jkunu qed jiftħu daw għax hemm daħħal xi dubi, se jiġi f'dan ir-rigward. Jiena naħseb li huwa ċar ħafna li l-iskejjel huma kruċjali għall-iżvilupp sħiħ ta' tfal tagħna u s-sistema edukattiva dik li żvilupp sħiħ għat-tfal tagħna li jiżviluppa l-potenzjal kollu ta' kull tifel u tifla li jattendu kwalunkwe klassi ġewwa pajjiżna. U allura iva nemmen illi l-attendenza fiżika ta' tfal hija kruċjali fl-iżvilupp tagħhom. Ovvjament daħarsu propju dik id-direzzjoni. L-aħħar mistoqsija fuq is-settur sportiv istaġi elevat tal-Ministeru. Forsi l-kummenti tiegħek anke fuq hekk fuq dan is-settur. Għandi x-xorti li politikament responsabbli mis-settur u qed ngħid ix-xorti għal aktar minn 4 snin u nofs ħdimna għatih dan is-settur naħseb elevajna l-profil tiegħu u kuntent ħafna li l-Prim Ministru oġbu jeleva dan is-settur tant importanti fuq livell ministerjali. Ix-xogħol diġà beda, diġà sar ħafna tajjeb u naf nistgħu niksbu aktar. Da kollu huwa mibni fuq il-kollaborazzjoni, fuq id-dialogu li kellna mal-assoċjazzjonijiet, mal-federazzjonijiet, mal-Kumitat Olimpiku Malti, l-ħaddiema kollha ta' Sport Malta mill-kbir sa' żgħir u daw kollha li b'xi mod jagħtu kontribut fis-settur sportiv. Inħares il quddiem naħseb li l-formula hija waħda li diġà kisbet riżultati importanti u naħseb li jekk nibqgħu mixin b'dan ir-ritmu kapaċi huma l-okkażjoni speċjalment meta propju fix-xhur li ġejjin ħajkonna l-pajjiżna jospitaw avvenimenti internazzjonali varji fosthom ta' Special Olympics u manka l-logħob tal-pajjiżi żgħar li ħajsiru ġewwa pajjiżna.